Xar biss il-bot biex pajjiżna jilbes il-libsa tal-karnival, il-preparamenti għaddejjin ġmielhom biex għal sena oħra id-dilettanti jkollhom prodott finali li jkun jista' jpaxxi t-toroq lokali bil-karrijiet, kostumi u sfin rinomat ma' dawn iż-żminijiet. Il-5 tiem tal-karnival huma ftit jiem fejn il-ħidma ta' xhur li dawn il-festi jirrikjedu. One News żar wieħed mill-imħażen fejn bħalissa huma bosta dawk il-volontira li għalihom il-ħdud u vaganzi huma opportunità biex iżidu l-pass fuq ix-xogħol li jkun fadlilhom. F'atmosfera ta' entużjażmu ma jaqta' xejn tkellimna ma' Stephanie Ġellel, persuna li tifforma parti minn grupp tal-karnival fil-kategorija ta' sfin u kostumi. B'taħriġ ta' sfin li issa daħal fażi li jsir kuljum sa tard filgħaxija, hija spjegatilna wkoll x'qed isir bħalissa fuq id-drab u d-dettall tal-kostumi. Bħalissa jkunu waslu lejla aħħar fażi wkoll fejn nibdew naqdu id-darin ma' xulxin. Ma' hekk il-maħżen il-helpers jgħinu biex nagħmlu d-darin, u mbagħad ikollna l-ħajjatin li jaħdmu d-dar biex jagħmlu l-kustum finali. Bħalissa biżi ħafna, fil-sens m'hemmx ħdud u festi, bħala familja waħda niġu hawnhekk, kulħadd jagħti semu biex flimkien noħorġu l-prodott finali. Bit-temp riċenti ma jitħak xejn għal-festi tal-karnival, id-dilettanti jkunu inkwetati li x-xurta ħidma kapaċi jisfaxxaw fix-xejn. Anke jekk jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha, l-elementi jibqgħu l-għadu ta' kollox. Xi ħaġa li stqarb ton imqan Almana Manuel Paċ, il-Putullu, persuna li huwa magħruf sew fost dawk li jaħdmu fil-karnival. Da l-iktar ħaġa li tbeżżana meta naraw temp bħal dan. Għax aħna nkunu jingħaddejjin 7 xhur hawnhekk, u mbagħad in-nies ma jkunux jafu li aħna bdejna kmieni. In-nies għalihom il-karnival dik il-ġimgħa biex jieħdu pjaċir, imma aħna s-sagrifiċċju tagħna jkunu kbar ħafna mal-familji, il-familji hawnhekk. Ma jkunux jafu x'inhu qed jirrikjedi.